Il-ħames ħadd tal-Għid. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 13, versi minn 31 sa 35. F'dak iż-żmien, fil-lejl tal-aħħar ikla, kif ħareġ Ġuda miċ-ċenaklu, Ġesu qal: Bin il-bniedem huwa igglorifikat issa, u permezz tiegħu huwa igglorifikat Alla. Jekk Alla huwa igglorifikat permezz ta' bin il-bniedem, Alla wkoll permezz tiegħu innifsu għad jigglorifika lilu u dalwaqt jigglorifikah. Uliedi, ftit ieħor se ndum magħkom, intom tfittxuni u bħalma qed lil Lut, hekk ukoll ngħidu issa lilkom, fejn sejjer jien, intom ma tistgħux tiġu. Natikom kmandament ġdid, li tħobbu lil xulxin. Bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Min dan jaraf kulħadd li intom dixxipli tiegħi, jiġifieri jekk ikollkom l-imħabba bejnietkom. Il-kelma tal-mulej, tifħil lilek Kristu. Alla kif juri il-glorja tiegħu lejna. Fid-diskors tiegħu tal-aħħar ċena, Ġesu jitkellem fuq il-glorja tiegħu u fuq il-glorja ta' missieru. X'inhi din il-glorja? Hawn Ġesu qed jitkellem fuq is-salib. Is-salib ta' Ġesu jurina li l-ogħla glorja fil-ħajja hija l-glorja ta' meta aħna b'mod liberu nofru ħajjitna b'sagrifiċċju għab-benefiċċju ta' ħaddieħor. Fis-salib Alla jirrivela l-imħabba kbira tiegħu lejna mid-inbin u l-qawwa redentiva li tħassar id-dejn tad-dnub u tbiddel is-saħħta tal-kundanna tagħna. Ġesu tal l-missieru u nur u glorja suprema bl-obbedjenza u bir-rieda tiegħu li jagħti ħajtu fuq is-salib. L-akbar fiduċja li wieħed jista' jagħti lill-imgħallem tiegħu hi r-rieda li jobdi dak li jkun id-dover tiegħu, anki sal-punt li jpoġġi lilu nnifsu fil-periklu u fiċ-ċans li jsiru l-ħsara. L-ogħla u nur huwa mhux ta' dawk li għaddu mit-tiġrib imma jirnexxilhom jeħilsu minnu, imma ta' dawk li joffru ħajjithom b'sagrifiċċju. Ġesu ukoll jitkellem fuq il-missier li jigglorifika lill-Ibnu permezz tal-misteru l-kbir tal-inkarnazzjoni u tas-salib. Alla l-missier tagħna lill-uniku iben tiegħu biex jifdina mill-iskjavitu tad-dnub u tal-mewt. U bl-ibeltà offrinna lill-Ibnu b'sagrifiċċju ta' tpattija għad-dnubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. M'hemmx prova akbar tal-imħabba ta' Alla għalina mis-salib ta' Kristu Ġesu. Fis-salib naraw l-imħabba b'mod ġdid, imħabba li mhijiex egoista, imħabba li lesta tissakrifika kollox, li taħfer u li turi tiba u ħniena aktar milli nistgħu nifhmu. Ġesu jikkmandana lilna id-dixxipli tiegħu biex nħobbu lil xulxin bħalma ħabna hu. Kif nistgħu nħobbu lil xulxin mingħajr egoiżmu, b'imħabba b'sagrifiċċju u bil-ħniena? Bir-rebħa tas-salib u l-qawmien aħna għandna aċċess għal grazzja u l-ħniena ta' Alla. Alla jagħtina ħajja ġdida permezz tad-don tal-Ispirtu Santu li jimla l-qalbna bil-fidi, bit-tama u bl-imħabba. Fil-waqt li nduru lejn Alla b'fiduċja u b'ubbidjenza,
u jittrasforma lil qlubna u jagħmilna ħielsa biex nkun nistgħu nħobbu lil xulxin btiba, biħnina u b'ġentilezza qaddisa. U inti trid tagħti glori lil Alla bil-mod kif tħobb lill-oħrajn? L-imħabba ta' Alla tilqaħħa u taqsamha mal-oħrajn? Mulej Ġisu, l-imħabba tiegħek ma tafx limiti u l-ubbidjenza tiegħek lejn il-Missier tbiddel is-saħta tad-diżubbidjenza tagħna. Għamel li jiena nagħti glorja lilek bis-sagrifiċċju tar-rieda tiegħi għar-rieda tal-Missier u bl-imħabba u l-ħniena tiegħi lejn l-oħrajn, kemm lejn dawk li jittrattawni sewwa kif ukoll lejn dawk li jikkawżaw li uċieħ u weġġat. Ħelwa Marija, twajba tiegħi, għallimni nibqa' nħobb kif int u ibnek tħobbu lilna u nippersevera f'din l-imħabba sal-aħħar kif inti tibqa' tħobbna anke meta nikkawżawlek dulur fil-qalb tiegħek bidnu bietna. Amen.